Sew tfal! Kollu sew! Ġisu jqabbel is-salla tal-Alla ma' xibka tal-ħut. Jgħidilna li l-ewwel is-sajjieda jitfgħu x-xibka fil-baħar. Wara l-tillawha jażlu t-tajbin mill-ħżiena u l-ħżiena jarmuhom. Huwa jurina li Alla jħobb lil kulħadd u jixtieqna nħobbuh lura. Dawk li jażlu li jħobbu u jħobbu lill-oħrajn ikunu bħall-ħut tajba. Fil-waqt li dawk li ma jinteressahomx u ma jridux jħobbu lill-Alla u lill-oħrajn ikunu bħall-ħut żiena li s-sajjieda irmew. Il-prayer space li ħanamlu llum jisimha Il-Ħuta t-Tajba, the good fish. U għaliha għandek bżonn karta forma ta' ħuta, lapes u kuluri. U ftit ħin biex taħseb x'tista' tagħmel jew tajb fil-ħajja tiegħek ta' kuljum sabiex tintgħażel mat-tajbin bħall-ħuta tajba. Fuq il-karta b'forma ta' ħuta, ikteb ftit minn dawn l-azzjonijiet tajbin li ġew f'moħħok li bihom inti turi li tħobb lill-Alla u lill-oħrajn. Bħalma l-ħut għandha bżonn l-ilma biex tgħix, aħna għandna bżonn lill-Alla. Għalhekk issa tkellem ftit Alla sabiex jgħinek tagħmel dawn l-azzjonijiet tajbin li ktib fuq il-karta b'forma ta' ħuta. Bye! Bye!